Hekk kif l-inflazzjoni f'Lulju qabżet ir-rata ta' 6.8%, aktar ekonomisti qed iwissu dwar l-effetti li l-għoli tal-ħajja qed tħalli fuq il-ħaddiema u l-familji. Il-Professur Philip von Brockdorf jistqar ma' Net News li hemm bżonn pjan ċar għaliex inkella il-batut se jkompli jbati. It-tlieta l-NSO ikkonferma l-isplużjoni fl-għoli tal-ħajja biċ-ċifri juru li l-aktar effett tal-inflazzjoni qed jinħass fuq l-ispejjeż relatati ma' djar fuq il-prezzijiet tal-ikel. F'intervista ma' Net News il-Professur Philip von Brockdorf stqar li hemm bżonn ta' soluzzjoni fit-tul li toffri spalla n-nies u tkun sostenn għal mekkaniżmu tal-kola. Distak bej minnu sinjur u minnu fqir qed ikompli jikber. Dak huwa sar studju reċentement tal-Eurofound u hekk instab. Anke l-studju tal-Trade Unions Ewropej, l-TUI, sab ukoll li hemm dak li sejja biex ngħidlek l-inugwaljanza fost il-popolazzjonijiet Ewropej qed jikompli jikber. Il-Professur von Brockdorf filwaqt li rrikonoxxa l-inflazzjoni realtà jibsa għalli hemm bżonn li l-Gvern ikollu sistema ta' ġustifikazzjoni tal-prezzijiet tal-prodotti biex bekk tkun assigurata li ma jsirx abbuż. Importanti wkoll il-Gvern jagħti direzzjoni ekonomika ċara mill-lat finanzjarju biex ovvjament ma jkomplix iżid il-piżijiet li hemm. Il-Gvern diġà kien iddikjara li mhux se jżid it-taxxi, però ovvjament jekk is-sitwazzjoni finanzjarja tmur għall-agħar ma jkollux alternattiva naħseb il-Gvern iżid it-taxxi. L-istatistika tal-NSO turi biċċar li l-prezzijiet ilhom jalew għal dawn l-aħħar sentejn, xahar wara l-ieħor, bl-unika soluzzjoni minħata tal-Ministri tal-Gvern tkun li n-nies jixtru minn fejn hu irħas.